Il-bord tal-MEPA approva b'mod unanimu trasferiment sal-gabbana manċis minn nofs il-Bajja ta' għajn Tuffieħa għal sit dejn il-parkeġġ fejn illum diġà hemm gabbana iżgħar. Il-gabbana titneħħa sal-aħħar tax-xahar u l-awtoritajiet talbu dan għaliex iridu lill-bajja tingħata l-bandira blu, ċertifikat li tkun bajja tal-ogħla livell. F'Mejju li għadda l-awtoritajiet ħarġu orni ta' nfurzar fuq estensjoni tal-gabbana, għalkemm is-sit appella u qal li ju ilu jikri s-sit mill-1978 u l-awtorità Maltija għat-Turiżmu dejjem ġeddiet il-permess tiegħu. Żied ukoll li l-estensjoni kienet meħtieġa biex jilħaq ir-rekwiżiti mitluba għal ħruġ tal-liċenzja. Waqt is-smieħ tal-bord tal-impjant u l-ippjanar intqal li bir-lokazzjoni tal-gabbana se jintilfu biss sit parkeġġi. Intant meta oriġinarjament kellha tittieħed id-deċiżjoni sit ta' gabbana bis-suit fejn se jsir il-lokazzjoni, il-menta li hu għandu dritt fuq l-art li se juża l-manċis u għedet mad-data ta' inibizzjoni fuq ix-xogħlijiet. F'każ ieħor il-MEPA ma ħarġitx il-permess sabiex fid-daħla tal-belt isir monument berba kavallieri. Membru fuq il-bord qal li dan il-monument imur kontra l-kunċett ta' Renzo Piano li jħalli d-daħla ta' bieb il-belt bħala spazju miftuħ. Kritiċi oħra qalu li dan il-monument huwa wisq tradizzjonali meta mqabbel mal-issir minimalist tad-daħla tal-belt. Oriġinarjament dan il-monument kien maħsub li jsir fi Pjazza de Vallet, iżda l-MEPA ġitzzonat minħabba l-ħajt storiku li jifforma parti mill-Knisja ta' Santa Katerina.